Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu is-Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw flimkien il-misteri qaddisa li llum l-ewwel Sibt tax-xahar ta' Settembru sejrin niċċelebrawhom fġieħ l-Imqazza Verġni Marija it-tama qaddisa. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw flimkien il-misteri qaddisa. Inti rid li l-Verġni Marija tkun għalina għajn ta' salvazzjoni mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid li l-Verġni Marija tkun il-bidu tal-ferħ tagħna Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rid li l-Verġni Marija tkun għajnuna tal-insara kollha mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti rid li l-Verġni Mqazza Marija tiddi fil-Knisja tiegħek bħala sinjal ta' tama żgura. Fil-ħniena tiegħek għatina li daw kollha li huma imġarbin mid-dwejjaq tal-ħajja lejha jirrikorru u jiksbu il-faraġ minn għandha ħajqawwu qalbhom u ma jibqgħux aktar jibqgħu jaqtaw jieshom mis-salvazzjoni tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, fuq l-imħabba tal-aħwa m'għandniex għalfejn nikdbulkom. Intom stess tallimtu minant Alla kif għandkom tħobbu lil xulxin u dan intom qed tagħmluh mal-aħwa kollha li jinsabu fil-Maċedonja kollha. Inħoġġukom ħuti li tagħmlu aktar minn hekk. Fitxu li tgħixu fil-kwiet. Kulħadd jagħmel li għandu jagħmel u taħdmu bidejkom kif ġa għednielkom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Għannu lil mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb
ġibitlu r-rebħa il-lemenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu flimkien. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Ħajriet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fiha. Ħajċabċbu ix-xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jajtu bil-ferħ flimkien. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa flimkien. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Natikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal din il-parabola lid-dixxipli tiegħu. Għax dan bħal wieħed li kien se jsiefer u sejjaħ lill-qaddejja tiegħu u ħallilhom ġidu f'idejhom. Lil wieħed ta' 5 talenti, lill-ieħor 2 u lill-ieħor 1, kull wieħed skont il-ħila tiegħu. U siefer. Dak li kien ħa il-5 talenti mar minnu fih iħaddimhom u għalla 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħa 2 għala 2 oħra. Iżda dak li ħa 1 mar ħaffer fl-art u ħeba flusu sidu. Wara ħafna, sid dawk il-qaddejja reġa' lura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġablu 5 talenti oħra. Qallu, Sinjur, 5 talenti ħallejt li f'idejja, hawn ara lajt 5 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa, għaddej tajjeb u fidil, inti kont fidil fil-ftit u jien sa nafdak fuq ħafna, idħol fl-għenna ta' sidek. Resaq ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu, Sinjur, 2 talenti ħallejt li f'idejja, hawn ara lajt 2 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa, għaddej tajjeb u fidil, inti kont fidil fil-ftit u jien sa nafdak fuq ħafna, idħol fl-għenna ta' sidek. Iżda resaq ukoll dak li ħa talent 1 u qal, Sinjur, lilek nafek bħala raġel aħrax, taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx. Bżajt u mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Hawn ara għandek dak li hu tiegħek. Qabeż is-Sinjuru qallu, għaddej ħażin u għażżien, kont taf li jiena naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerritx. Mela kien imissek mort qed flusi il-bank biex meta niġi kont imur niġborhom bl-imax. Ħudulu mela it-talent u għatuh lil dak li għandu l-10 talenti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu iż-żejjed ukoll. Iżda min m'għandux jitteħedlu saħansitra dak li għandu. U lil dan il-qaddej bla fejda itfawh il-barra fid-dlam, hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż tas-snien. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Meta dalgħodu tlabna is-salm responsorjali, silta mis-salm 32, erġajna arafna li Alla huwa
is-sit ta' kollox li jieħu ħsieb u jmexxi lil kulħadd. U oġbu jażel lil Iżrael biex ikun il-poplu magħżul tiegħu. Fl-istess nifs, l-awtur tas-salm iħeġġeġ lill-Iżraelin biex ifaħru lil Alla għax hu s-Salvatur tagħhom. Ifaħruh ukoll u jroddulu ħajr għall-għajnuna tiegħu, mhux bil-ħila tagħhom, rebħu l-art ta' Kanan, daħlu l-art fl-art imwieda lilhom minn Alla u nħelsu mill-Edewwa. Meta San Pawl ingħata ordni mill-mulej sabiex jasal wasla sal-belt Griega ta' Korintu, Alla qallu għax hemm ukoll poplu għażiż għalija, nirrepetiha dil-kelma, għax hemm ukoll poplu għażiż għalija. Il-kotra kbira tal-Korintin kienu nies komuni u sempliċi u Alla għażilhom biex juri fihom l-erf u l-qawwa tiegħu u biex il-kbar tad-dinja ma jkollhomx biex jiftaħru. Il-Korintin kienu maqudin ma' Ġesu Kristu, mhux bil-ħila tagħhom, imma bil-grazzja t'Alla. U nsaqsi u aħna u jien. Ġesu sar l-erf, il-qdusija, il-ġustizzja u l-fidwa tagħna. Għax mill-mument tal-Mammudija arafna t-triq ta' Alla. U kien hemm ħafna nies li għenuna insibu din it-triq. Din it-triq isiba biss minnu umli u li mhuwiex ikkomplikat f'ħajtu u jħalli lil Alla jimlih bl-ispirtu tiegħu u jeħilsu mid-dnub. Fis-silta tal-Vanġelu li tagħmel parti minn waħda mill-parabboli ta' Ġesu, smajna kif il-mulej Ġesu ġie imxebbaħ ma' xi ħadd li jafna sewwa u li għalhekk afdalna l-istess ġid tiegħu stess. Afdalna l-istess ġid tiegħu stess. Lil kull wieħed u waħda minna tagħna skont kemm nifilħu, mhux skont il-ħila ta' kull wieħed minna biex permezz ta' dawn id-doni, ta' dawn ir-rigali tiegħu, aħna kuljum nagħmlu l-ġid lil xulxin u ngħixu ħajja aħjar. Ħajja skont l-Evanġelju u skont il-kmandamenti tiegħu. U bekk inkomplu nibnu u nsaħħu s-saltna tiegħu. U s-saltna tiegħu hija l-istess Knisja li aħna lkoll membri tagħha. Min-naħa l-oħra iżda huwa jistenna li dak li tagħna inħadmuh u nħadmuh tajjeb l-ewwel nett qudiemu u imbagħad quddiem l-oħrajn u għall-ġid tal-oħrajn. Dan ifisser li aħna rridu nitalmu kapaċi kemm aħna kapaċi kif għandna nkunu responsabbli fil-mod kif ngħixu ħajjitna. Jum wara l-ieħor, anke jekk saħħitna mhux dejjem tippermettilna. Mhux biss, iżda minn din il-parabbola nitalmu li s-Sinjur Alla lil min jamministra ħwejġu sewwa ikompli iżidlu ir-responsabbiltà. Tantu hekk illi il-parabbola tkompli bil-ġrajja tal-vjaġġ lura ta' dan is-sit fejn huwa isejjaħ lil dawn il-persuni sabiex għax kien dmiru jitlobhom rendikont ta' dak li kienu ddeċidew, ta' dak kollu li kienu għamlu dak li kien tom. Iva, kapaċi naslu biex ngħixu ħajja aħjar meta napprezzaw li l-ħajja tagħna hija rigal kbir li l-mulej oġbu jagħtina. Però min jibża u jaħbi t-talenti tiegħu jinxef minn ġewwa qisu wieħed bla ħila. In-nisrani jaraf li kull ma għandu mhux ġej mill-ħila tiegħu ma ġej minn Alla u allura irid jamministrah f'ismu. Peress li qegħdin niċċelebraw l-ewwel sibt tax-xahar ta' Settembru u
kull sibt huwa ddedikat l-Omna Marija, ejjew bħala talba tal-fidili nitolbu bil-qalb is-Salvi Reġina. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku u nolfu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, aqlanna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr teba. San Ġusepp ta' qalb safja, Itlob għalina. għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerti ta' ħobs u imbit li ġablek għas-sagrifiċċju biex bit-talb tal-Verġni Marija ibnek ebda xewqa ma tkun għal xejn u kull talba tiġi milquha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li nagħtu ġieħ bit-tifħir kollu tagħna lilek mulej missier qaddis li tajt lil Ġesu Kristu ħajkun l-awtur tas-salvazzjoni għal bnedmin kollha u tajthom lill-Verġni Marija bħala xempju tat-tama tas-sema. Għaliex il-qaddejja umli tiegħek fik qiegħdet it-tama kollha tagħha. Iwaqfet bit-tama ma' bin il-bniedem li ħabbru il-profeti u li nislitu bil-fidi. Bimħabba kbira qdietu fil-ħidma tiegħu u saret il-ħajjin kollha. L-aqwa u l-ogħla frott tal-fidwa ukoll oħt l-ulied kollha ta' Adam li huma mexxin lejn il-ħelsien sħiħ tagħhom iħarsu lejha bħala sinjal ta' tama, żgura u ta' faraġġ sa ma jasal jum il-mulej fis-sebb kollu tiegħu. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Ożanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej u twajjeb magħna l-koll. Inti turi l-ħniena tiegħek mal-bnedmin kollha. Inroddulek ħajr l-ewwel nett għal ibnek Ġesu Kristu Sidna. U oġbu jiġi fid-dinja għaliex il-bnedmin kienu dbedu minnek u ma kienux aktar jaqblu bejniethom. U fetħilna għajnejna u widnejna biex nifmu li aħna il-koll aħwa u inti il-missier ta' kulħadd. U issa
Ġesu sejħilna biex ninġabru hawn flimkien għax iridna nagħmlu dak li darba għamelu. Missier maħbub għaddes dan il-ħobs u dan l-inbit biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna. U fil-lejl qabel miet għalina fl-aħħar ikla mad-dixxipli tiegħu ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, qasmu tawlhom u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol ħa il-kalċi mim l-imbit, radlek il-ħajr, taħ id-dixxipli u qal, ħudu u ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk missier qaddis qegħdin quddiemek dalodu biex bil-ferħ niftakru f'dak kollu li Ġesu għamel biex isalvana. F'dan is-sagrifiċċju qaddis li huwa ħalla lill-Knisja tiegħu, aħna nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Missier qaddis li inti fis-smewiet il-qana għandek flimkien ma' ibnek l-għażiż uħa il-mewt minn rajħ għalina u inti qajjimtu mill-imwiet. Ġesu illum jgħix miegħek fis-sema iżda hu qiegħed magħna wkoll. Ġesu fl-aħħar taż-żmien għandu jiġi fil-glorja u fis-saltna tiegħu ma jkunx hemm aktar min ibati l-faqar min jibki u min ikun imdejja. Missier qaddis, inti sejjaħtilna biex mimlijin bil-ferħ li jagħti l-Ispirtu Santu minn fuq dan l-artal nitqarnu bil-ġisem ta' Ġesu. Għamel li bil-qawwa ta' dan l-ikel tas-sema noġbuk dejjem aktar minn jum għal ieħor. Ftakar mulej fil-Papa Franġisku, fl-isqof tagħna Charles, l-isqof Joseph li qed jgħinu u fl-isfijiet l-oħra kollha. Ejn lid-dixxipli kollha tal-mulej ħajaħdmu għal paċi u għas-slim biex waslu lena u l-ferħ lil kulħadd. Lilna il-koll għatina li mal-Verġni Mqazza Marija Alla, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostlu missierna San Pawl, mal-Apostli, mal-Martri u mal-qaddisin kollha, meta jasal il-waqt inkunu ma' Kristu fis-sema ħanoqogħdu miegħek għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-missierna hija talba li fiha insibu mill-inqas 7 invokazzjonijiet lil Alla missierna. Dan il-sib ejjew flimkien nitolbu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn nubietna
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li sejrin nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u bid-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li nidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ħin jgħint li jemmint li seħ kull ma bat jgħidlek il-mulej. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkindi fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-seja tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu. Issa li tqarbilna bis-sagramenti tas-salvazzjoni u tal-fidi, fiċ-ċokon tal nitolbuk mulej biex aħna nqimu bid-devozzjoni kollha lill-Verġni Marija Om it-tama ikun jistħoqilna sem magħha fl-imħabba ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ.
Min jixtieq jakkwistaħ u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibgħatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misterju tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misterju tal-ferħ. Meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elizabetta. Bissirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misterju tal-ferħ, meta Sitna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misterju tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misterju tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek
imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik li l-ekinajtu għaliex aħna turufnati u li teva, li l-ek nitnidu aħna li nibku u nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turfnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġini Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina.
Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġini, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena kollha li jitġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla,
imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u fil-qaddisin kollha tiegħu.